Meta inti tkun qiegħed x'imkien taħseb f'xi ħadd, ġifieri mhux qegħdin viċin xulxin tista' taqra il-moħħ pereżempju taħseb f'xi ħadd u jċempillek bum. Dik tiġrila ħafna ta'. Ġifieri hemm xi mezz ta' komunikazzjoni x'imkien. Dik tiġrila ħafna, speċjalment ma' nies li jkolli komunikazzjoni tajba ħafna magħhom, tipo nies li vera close ħafna magħhom. Pereżempju innaf meta kont iżgħar, kont vera close ma' hija. Hija 4 snin ikbar minni. Għamil sakemm kelli 17 sena norqdu fl-istess kamra, la pereżempju niġu minn barra noqogħdu nistennew il xulxin ma norqdux biex noqogħdu nrakkuntaw x'qadna nagħmlu. Niftakar darba minnhom ġiet ommi bil-lejl u qajmitni qalt li hu korrajt. Nħares lejla l-loġ kien vera tard li ma kienx normali li ġi daqshekk tard. U isni dak il-ħin hekk isni kalmajt naqra għattilha bħalissa vera tieħu goż dijon. Min jafx kienet jagħmel xi pasta żgħata nimmaġina. Qed ġifieri tinkwitax għattilha he's okay. U għamlitni ommi. Imma pereżempju konna nkunu qegħdin mixjin x'imkien u nibdew nkantaw diska partikolari mill-istess post. Ġifieri pereżempju naf mir-refrain pereżempju. Nibdew nkantaw hekk it-tnejn fl-istess ħin, fl-istess diska, l-istess kollox.